Il-Gvern qed ikompli bil-ħidma tiegħu sabiex titwettaq proposta oħra mill-programm tal-Gvern, dik li Malta ser tkun l-ewwel stat membru tal-Unjoni Ewropea li ħadd tniedi liġi dwar in-negozji tal-familja. Dan tħabbar waqt seminar li sar it-Tlieta filghodu li fih il-Ministru Cardona u l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Intraprizi tal-Familja tkellmu dwar il-Family Business Act li tindirizza ħafna mill-problemi li jiffaċċjaw negozji tal-familja, speċjalment f'każ ta' trasferiment. Il-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Intraprizi z-zghar Cardona enfasizza l-ħtieġa li jkun hemm il-ġlieda kontra l-burokrazija u dwar il-fatt li m'hemmx definizzjoni ta' x'inhu negozju tal-familja u anke x'jiġri f'każ li jkun hemm wirt. Jidher li din id-definizzjoni lanqas fuq livell Ewropew ma teżisti. Il-Ministru Cardona qal li din il-liġi se tkun immirata biex tinċentiva trasferiment ta' negozju bejn membri tal-familja. F'Malta madwar 75% tan-negozji huma tal-familji. Huma biss 30% minn dawn li jirnexxu f'din it-tranzizzjoni mill-ewwel għat-tieni ġenerazzjoni, filwaqt li jinqas minn 10% ikampaw fit-tielet ġenerazzjoni. Hemm madwar 31,000 negozji żgħar tal-familja li jimpjegaw bejn wieħed sa 5 nies u li bejniethom iħaddmu l fuq minn 38,000 ruħ. Hemm oħrajn li jimpjegaw il fuq minn 250 sa 500 ruħ. Intant fid-diskors tiegħu il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Intraprizi tal-Familja, Mario Duca, stqar li l-liġi għandha tinkludi definizzjoni ċara ta' x'inhu n-negozju tal-familja ħalli ma jkunx hemm lok għall-abuż.